iltqajt ma' Jesmond kien meta ġie kkastjata l-ewwel darba l-main part f'Żeta tal-Flagship. Ovvjament kienet komedja mużikali li kienet challenge kbir għax dak iż-żmien konna biddilna l-iskript ta' Żieza u meta ċempilt il-Jesmond li kellna bżonn attur u kantant fl-istess ħin li kien jiffittja eżatt u għamel parti prinċipali. Minn hemmhekk il-qudiem bqajna ħbieb jiena u Jesmond huwa raġel tal-affarijiet tiegħu ħafna, raġel professjonali ħafna, jinkwieta ħafna fejn jidħol acting u kant. Jesmond kien raġel li tista' tafda fuqu. Dal-aħħar ovvjament erġajt ċempiltlu xi xarejn u tliet xhur ilu ċempiltlu għatlu Jess għatlu interessak jew tricks għax jiena kont ngħidu għaw tricks. Għatlu interessak tieħu sehem fiż-żieza, għallu l-main part, għallu ma nifloħx ta' għatlu le. Għatlu kull mandek għatlu għandek xena waħda flimkien ma' Frida, għatlu għandek kanzunetta, għallek tuħu ħsieb niġi. Ġi għal-reading, dajna rehearsals, ġi għal-photo session, jidher li ma kienx 100% b'saħħtu, imma kien willing u kellu id-determinazzjoni illi jerġa' jitla' fuq l-istage fit-Teatru Manuel f'Ottubru li ġej imma ma rnexxilux miskin.